Il-preżentatur tal-programm Marċi u Bandalori fuq Net FM, Joe Ketkuti, neda l-kalendarju tant mistenni għas-sena li ġejja. Kalendarju li ġie preżentat lil viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone. Din l-inizjattiva kienet saret tal-ewwel darba 20 sena ilu. F'messaġġ li wassal waqt din it-tnedija, Alex Perici Kalaxxone ringrazzja lil Joe Ketkuti għax-xogħol u l-professjonalità tiegħu biex jagħti l-leħen lill-kultura u l-tradizzjonijiet Maltin b'mod partikolari lill-gażini tal-banda li huma ħafna l-qalbu. Min-naħa tiegħu il-preżentatur Joe Ketkuti ffakkar kif dan il-programm li wellet 22 sena ilu illum għandu mijiet ta' semmija. Kien hawn li b'mod partikolari sellem lil dawk li huma weħidhom jew morda u li bil-programm iżommilhom kumpanija. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm ukoll il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għad-Delizzi, Charles Azzopardi, u l-kelliem għal Għawdex Elix Borg.